Li din il-persuna mhux għax triti, għal xejn tgħidilha 10 darbiet, għax jekk tgħidilha 10 darbiet insiet 10 darbiet. Bħala infermier Mark Vassallo ilu 4 snin u nofs jaħdem mill-qrib ma' qraba li jieħdu ħsieb persuni bid-dimensja f'darhom. U nippruvaw nissapportjawhom emotionally f'dan l-aspett għaliex il-telfa ikunu qed jesperjenzawha. Qed titlef persuna, filwaqt il-persuna għadha quddiemek. Mark Vassallo spjega li l-ewwel kuntatt mal-qraba jsir meta persuna bid-dimensja tiġi riferuta lid-Dementia Intervention Team fih dan id-Direttorat tal-Anzjanità Attiva. Wara li ssir analiżi tas-sitwazzjoni jiġi mfassal pjan speċifikament skont il-ħtiġijiet ta' kull persuna bid-dimensja u l-persuni li jieħdu ħsiebhom. Is-sena li għaddiet saru mal-1700 vista fid-djar tal-persuni bid-dimensja u l-fuq minn 6,000 intervent bit-telefon, bid-domanda mistennija tiżdied. Ħafna drabi kollhom bżonn is-servizz ta' respite fejn daw jridu jaqtaw ftit mistrieħ. Issa għal dan il-għan aħna nillajżjaw kemm mal-ċentri ta' matul il-jum li huma speċjalizzati dwar id-dimensja u kif ukoll ir-respite at home. Darbtej fil-ġimgħa mal-persuni bid-dimensja. F'intervista ma' TVM News, id-direttur tad-Direttorat tal-Kura tad-Dimensja Alex Gobi qal li fost l-ewwel prioritajiet tat-tieni Strateġija Nazzjonali għad-Dimensja kien li jiżdiedu r-riżorsi umani tad-Dementia Intervention Team. L-att ta' infermiera żdied minn 3 għal 7. Priorità oħra kienet li jiżdied l-arfin dwar id-dimensja. Għamilna korsijiet għall-pulizija fil-komunità u l-ħaddiema tal-protezzjoni ċivili, għamilna korsijiet tal-ħaddiema li jaħdmu man-nies anzjani, għamilna wkoll diskussjoni tal-nies għall-pubbliku ġenerali fuq il-kondizzjoni. Is-Sur Gobi qal li l-istrateġija li twassal sal-2031 tibni fuq is-servizzi u l-inizjattivi tal-ewwel istrateġija b'enfasi fuq il-prevenzjoni. Qal li l-istudji juru li dieta bilanċjata, attività fiżika u viżiti mediċi regolari fost oħrajn jistgħu inaqsu mir-riskju. M'intix ħadd evita l-kondizzjoni kompletament, sfortunatament, imma iktar ma wieħed jibqa' jgħix ħajja attiva, iktar għandu ċans li jnaqqas ir-riskju ta' ikollu xi forma ta' dimensja. Huwa stmat li ma' 8,000 persuna f'Malta għandhom id-dimensja, l-maġġoranza nisa, blat ta' persuni bid-dimensja mistenni jaqbes l-10,000 fi żmien 6 snin.